Il-ħadd it-tajjeb. Illum 28 ta' April il-5 ħadd tal-Għid nilqakom għal din il-quddiesa fil-kappella taċ-Ċentru Annunzjata għall-Evanġelizzazzjoni u l-Formazzjoni fil-Furjana. Imexxi l-quddiesa tal-lum l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw Dun Paul Fenech, Dun Charles Cini, Don Gian Matteo Botto u Don Gianni Mezzasalma. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Un benvenuto anche ai nostri amici che vengono dall'Italia, il-membri kollha tad-Disċipli ta' Ġesu u xejn Father Paul. Li qegħdin nirawguraw illum imbirku nkomplu nġeddu dan il-post li diġà qiegħed jintuża talb imma qiegħed rinnovat għandna din il-vetrata sabiħa ħafna tal-Unzjata, dan il-post dedikat lil misteru kbir tal-inkarnazzjoni li bentalla mammu l-bniedem. Marija li tirċivi din l-istedina tal-mulej li tkun Alla u tajdlu iva. Waqt l-imbirku dan l-ambjent imbirku nkellilna nfusna b'tifkira ta' dak li għamilna fil-fġili tal-Għid meta ġeddidna il-mammudija tagħna. U eżis nitolbu lil-mulej Alla tagħna biex ibirek dan l-ilma ħolqien tiegħu li aħna se nroxxuh fuqna b'tifkira tal-mammudija tagħna. Bil-mulej innifsu jgħinna biex nibqgħu dejjem fidili mal-Ispiritu li rċivejna fil-mammudija. Mulej Alla li tista' kollox ħenn u wilqa' talb tal-poplu tiegħek. Aħna nġeddu t-tifkira tal-imil tiegħek tal-għaġeb fil-ħolqien tagħna u aktar tal-għaġeb fil-fidwa tagħna. Nitolbu tbirek dan l-ilma li jint għamiltu biex jagħni l-art bil-qawwa li tagħti l-frott. Jgħinu jnaddaf lilna minn barra u jkun għaddej tal-ħnina tiegħek. Għax int bih mulej ħlist il-poplu tiegħek mill-jasar u taffejtlu l-għaġġ fid-deżert. Bih il-profeti ħabbru l-patt il-ġdid li kont qatt trid tagħmel mal-bnedmin. Wara l-Kristu qazzu fil-Ġordan bih ġeddidt in-natura mħassra tagħna bil-ħasil ta' tweli ġdid fil-mammudija. Ħajfakarna mela dan l-ilma fil-mammudija li ħadna. Għamel mulej li naqsmu bil-ferħ maħutna li ħadu l-mammudija f'dan il-Għid bi Kristu Sidna.
Alla li jista kollox inaddafna meħtijietna u bis-saħħa ta' din il-quddisa jagħmel li jkun jistoqilna sem fil-mejda tas-saltna tiegħu fis-sema bi Kristu Sidna. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-ard lil-medmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġih, irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla ben il-Missier. Int li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekkel lilu nnifsu. Imla lil-fidili tiegħek ferħ qaddis u għati għena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar tad-dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, meta Sawl wasal Ġerusalemm, beda jfittex li jissieħeb mad-dixxipli. Imma l-kol kienu jibżgħu minnu, għax ma kienux hemmnu li tassew ikkonverta. Imbagħad Barnaba qabdu u ħadu miegħu għand l-Apostli. U għalilhom kif Sawl kien ra lill-mulej fit-triq u semgħu ikkellmu. U kif f'Damasku kien tkellem b'wiċċu minn quddiem fl-isem ta' Ġesu. Għalhekk Sawl baqa' magħhom, dieħel u ħireġ Ġerusalemm u kien jitkellem bil-miftuħ f'isem il-mulej. Kien jitħaddet mal-lut Griegi u jiddiskuti magħhom iżda huma kienu jfittxu li joqtluh. Meta l-aħwa saru jafu b'dan, niżluh lejn Ċesarija u batuh Tarsu. Il-Knisja kienet fis-sliem fil-Ludija u l-Galilija u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-qudiem bil-biża' tal-mulej u tiżdied fil-att bil-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġemgħa kbira. Irrodd il-wedit tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jiklu l-fqajrin u jiġbgħu, ifaħħru l-mulej dawk li jfittxuh. Ħatejx qalbhom għal dejjem. Flimkien, mulej natik it-tifħir tiegħi ġemgħa kbira. Jiftakru it-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej. U qudiemu jinxteħtu r-razzezz kollha tal-ġnus. Lilu jqimu l-bnedmin li jmutu. Qudiemu imil kull min jinżel ġo trab u għalih tgħix ruħi. Mulej, natik it-tifħir tiegħi ġemgħa kbira. Flimkien, mulej, natik it-tifħir tiegħi ġemgħa kbira. Lilu jaqdi n-nisel tiegħi. Ixandru l-sidi l-nisel li għad jiġi. Ixandru l-ġustizzja tiegħu lill-poplu li għad jitwieled. Dan għamlu il-mulej.
مولاي نعطيك التفهير تاعي جامعة كبيرة فالمكان. جامعة كبيرة. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Uliedi, ma nħobbux bil-kliem u tpaċpiċ, imma bl-emil u bis-sewwa. Minn dan naslu li narfu li aħna fil-verità u quddiem Alla nserħu l-kuxjenza tagħna, jekk il-kuxjenza iċċanfarna. Għax Alla huwa aqwa mill-kuxjenza tagħna u hu jaf kollox. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla u kull ma nitolbu naqalawh minn għandu għax qegħdin inżommu il-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemmlu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xulxin kif wissina hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. Bekk narfu li hu jammar fina bl-ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-Mulej. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-Mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jiena d-dilja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel il-frott jiżborha u jnaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom diġà ndaf minħabba l-kelma li għedtilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minna nnifisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frejej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrama barra bħal fera u jinxef. Imbagħad frejej bħal dawn jiġbruhom u jixħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Dini il-glorja ta' missieri li jintom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-Mulej. Illum nisimgħu siltoħra mill-Vanġelu ta' San Ġwann u tixbieħa oħra li jagħmel Ġesu tiegħu innifsu il-ħadd li għadda smajnieh jgħid jiena ir-raj it-tajjeb. Illum jieħu xbieħa mill-ambjent tal-bidwi tal-ħajja tal-bidwi
Anzi, sejjaħ lill-missier il-bidwi. Isejjaħ lil nifsu wkoll id-dilja u lilna isejħilna il-friaj ta' din id-dilja. L-insistenza ta' Ġesu illum hija li aħna nibqgħu miegħu u fih. U jgħid jekk intom tinqatgħu minni ma jibqax ikun hemm ħajja fikom. Tkunu biss tajbin biex tintremgħu u tinħarqu bħalma jiġri mill-skuk tad-dilja li niġbru f'Jannar jew qabel meta niżbru d-dwieli tagħna. Jgħid ukoll li l-friaj li jibqgħu fih il-bidwi missieru se jiżborna. Ejjew nippruvaw nifhmu x'qed jgħid. Mela l-fatt li nibqgħu Ġesu mhijiex xi insurance policy li kollox se jmur okej, li mhu se jiġri li xejn ta' kontrarju. Għax kultant jiġina l-kontrarju fil-ħajja. Tiġina xi paċenzja kbira, aħna ngħidula wkoll bit-terminu li għallimna Ġesu, is-salib. Jiġik xi salib ma tkunx applikajt għalih. Dak is-salib ħadd ma japplika għalih. Meta mmur l-isptar jiena nżur il-morda tagħna, nirrealizza kemm hawn slaleb fid-dinja. Ikolkom ċans tmorru xi darba post partikolari l-isptar, l-ITU, u tiltoqgħu ma' kull kategorija ta' nies. U qraba ħdejn is-sodot tal-iżiż tagħhom li qed iġorru salib kbir, mhux il-pazjent biss, il-familja tiegħu kollha wkoll, jew tagħha. U aħna nistaqsu lil nfusna imma dan għaliex ġie fuqi. Aħna nistgħu jkollna atteġġjament negattiv għal kontrarju li jiġi fuqna fil-ħajja. Ġesu juża din il-kelma stramba, missier il-bidwi li l-friaj li huwa miegħi għadhom maqudin miegħi jiżborhom. Bħalma aħna f'Jannar niżbru id-dwieli tagħna bit-tama li ż-żabra toħloq imbagħad frott qawwi, rimjiet ġodda qawwija u frott bnin. Hekk nagħmlu aħna għax aħna iġbijat ta' Ġesu qrib tagħna mill-ambjent mediterranju li ngħixu fih. U nafu x'jiġri wkoll bit-skuk maqtuwajn narmuhom. Noqogħdu attenti għaliex kif nafu l-eneb aw id-dilja fiha ħafna solfat u toqgħod attent kif tiddisponi minnu. Imma il-tiġbija ta' Ġesu hija qawwija ħafna. L-importanza li nkunu miegħu, nisemgħu l-kelma tiegħu, tagħna s-sagramenti tal-Knisja biex inkunu fiehu miegħu. It-qarbin, il-qrar imqaddes, dawn huma mezzi fi aħna inkunu f'Ġesu u miegħu. Imma għafżana wkoll li jekk se nkunu miegħu il-mument ta' żabbra jiġi dejjem fuqna. U hemm bżonn biex aħna nagħmlu ħafna frott. Għalilna wkoll mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Il-mulej huwa ħerqan li aħna nkunu miegħu li hu jkun id-dilja b'ħafna frijaj li jagħmlu il-frott. U jgħid il-frott tagħkom jibqa' għax huwa frott ispirat minn xi ħaġa li tagħti l-ħajja lilu u lilna. X'inhi? X'jaqadna ma' Ġesu? X'inhi l-ħajja ta' Ġesu? Hija l-imħabba. Għax Alla huwa mħabba. Jiena nkun ħaġa waħda ma' Alla fl-umanità dajfa tiegħi hija li jiena ngħix l-imħabba ta' Alla fija u mal-proxmu. Illum nitolbu biex minn dan il-post imbirek u mġeddet bħala post ta' adorazzjoni li għalissa se tibda t-tlieta u l-ħamis mid-9 ta' filgħaxija sa nofs il-lejl filgħodu. Mhux filgħaxija, filgħodu mid-9 sa nofsinhar mela mhux sa nofs il-lejl. Grazzi tal-li
mid-disa sa nofs il-lejl, mid-disa ta' filgħodu, mhux 3 sigħat naqri żied. Grazzi tal-li jirkorreġejtni, Father Paul. Ħalli għalmenu inħeġġixkom min ikun il-Furjana dal-post u għal-Furjana, mhux il-bot mill-Kapuċċini wkoll. U staqsu uffiċċju fejn hemm din il-kappella tal-adorazzjoni. U mid-disa ta' filgħodu sa nofs il-lejl, ġibtom il-ħinijiet tajjeb qiegħda, mid-disa ta' filgħodu sa nofs il-lejl, it-tlieta u l-ħamis. It-tlieta. Meta jkollna n-nies iżjed qed jgħid Father Paul ikkun iżepejibili. Aħna f'diversi parroċċi għandna kappellel tal-adorazzjoni, hawnhekk hawn ukoll. Il-Furjana hemm ambjenti oħrajn, għax għandna ħafna għall-grazzja tal-Alla u knejjes li huma available meta jkunu miftuħin għall-adorazzjoni tagħna. Il-Papa Franġisku jinsisti ħafna fuq l-adorazzjoni, għaliex l-adorazzjoni li jiena nidħol fil-preżenza tal-Imgħallem Divin, preżenti u ħaj fl-Ewkaristija, fis-silenzju, hija xi ħaġa meraviljuża l-aħwa. Ikun jaf x'qed ngħid min iduq din il-ħaġa, hekk inħajjarkom. Jiena nieħu pjaċir kultant ikolli ċans ngħid ħani ftit nitolbu f'xi kappella minn dawn li għandna f'diversi parroċċi, issa għandna dan l-ambjent ukoll. U nieħu pjaċir nara diversi nies li jiddedikaw ħin matul il-ġurnata, skont il-ħinijiet ta' dak li jkun, l-availability ta' dak li jkun, biex jagħmlu ftit ħin quddiem Ġesu Ewkaristija. Aħna llum fit-tmiem il-Quddisa se nagħmlu hekk ukoll. Minflok il-barka tal-aħħar, Father Paul se jisponi l-Ewkaristija f'dan l-ostensorju sabiħ li hawn warajja u nirawguraw din il-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija li tistedinna biex inkunu miegħu. U nagħlaq b'talba li s-saċerdot jgħid qabel jitqarben li hija talba għażiża ħafna lija, tisimgħuni ħafna nirrepetiha, imma se nerġa' ngħidha, tgħidu kemm jħobb jirrepeti l-isqof. Il-Ġesu ngħidulu aħna għas-saċerdoti qabel nitqarbnu, la tħallinix ninfiret minnek. Kemm sabiħa din it-talba l-aħwa. La tħallinix ninfiret minnek. U ngħidu ilu Ġesu dit-talba, mhix twila. Ngħidu ilu anke matul il-ġurnata. Ġesu, la tħallinix ninfiret minnek. Ġifieri jiena nibqa' maqut miegħek li inti ddilja, nibqa' fera li tagħmel il-frott. Iva, ifisser li il-missier il-bidwi se jiżborna xi ftit. Għax dika il-kuntratt daku, il-ftehim daku, għax jekk se nagħmlu l-frott bil-fors se ngħaddu miż-żabra. Huwa mod ieħor kif Ġesu qed jispjegalna il-misteru tas-salib f'ħajjitna. U kultant meta jbeżmiżna ngħid wara, ġiet iż-żabra, imma mhux bil-fors f'Jannar, il-frejj tagħna meta jritu, mhux bil-fors f'Jannar. Imma anke inti għandek warda rosebush għal qalbek. Jekk tittieħu verament ħsiebha, trid tiżbora jasal Jannar. Inkella f'Mejju issib it-tfief, mhux il-ward sabiħ li tant ipaxxi l-għajnejn u li aħna nużaw anke biex nesprumu l-imħabba tagħna. Ma wara dik l-espressjoni tal-imħabba, ħares lej warda u attent ma tnikżikx bix-xewka tagħha. Sa dal-waqt ġej il-Mother's Day, per eżempju. Għadin bej Valentine's u l-Valentine's u koll, ma nafx kemm infaqna flus fuq il-roses fil-Valentine's Day. Imma dik frott zabra qawwija dik il-warda sabiħa li inti qed tuża biex tajt jiena nħobbok. U Ġesu hekk qed jgħidilna, ibqgħu miegħi, ibqgħu fija, tibżgħux miż-żabra, mill-mument tal-purifikazzjoni, mill-mument tas-salib. Għax wara kollox dan l-għajt il-kbir li niċċelebraw dal-50 ġurnata ta' Pentekoste, aħna qegħdin niċċelebraw dan il-misteru kbir. Li wara s-salib hemm ukoll il-glorja tal-qawmien, id-dawl fid-dlam. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla,
imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux mamur, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu ni Marja Verġni u sar bniedem. Salbuħa lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq l-emin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, u meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fom mill-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra ta' dnubiet, u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej, u nitolbuh fuq kollox għall-Papa, l-isfijiet, għar-rajja tal-Knisja, s-saċerdoti, għall-poplu fidil ta' Alla biex aħna nibqgħu ma' qudiem ma' Ġesu id-dilja u nħallu il-missier u għal-bidwi jatina z-zabra li hu jixtieq fuqna. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u noffru din il-qudiesa skont l-intenzjonijiet ta' kull wieħed waħda minna għall-intenzjonijiet tal-poplu għażiż tagħna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. U Alla f'dan is-sagrifiċċju qaddisi sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti arraftna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj li l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna. Arru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Wara s-sagrifiċċju l-mewt tiegħu qam biex ma jmutx aktar. Issa bħala vittma dejjem ħajja bla jeda joffrilek lilu nnifsu għalina u bħala avukat tagħna ma jaqafx jidħol għalina quddiemek. Għalhekk dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena
u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejnata biex minn rajħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Ġesu Kristi. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-mafra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi Ġesu Kristi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana into salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwien, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan li ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażin. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħid nubiet tad-dinja.
ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistgħu tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Żgħid biss kelma waħda u ruħi tkun jisimma d-dem ta' Kristu għal-ħajja ta' dejjem.
Iqaf bit-tjieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Waqt li Father Paul jesponi s-sagrament u hekk nikkonkludu din il-qudiesa, insellem il-familji kollha li segwewna permezz ta' TVM u anke pjattaformi diġitali oħra, insellem lilkom u nirringrazzjakom tas servizz kbir ta' adorazzjoni li tagħmlu, tas servizz kbir ta' evangelizzazzjoni li tanimaw minn dan il-post. Nispiċċaw din il-qudiesa billi nħallu lil mulej fil-preżenza ħajja tal-Ewkaristija ibirek il-qalb tagħna jagħtina l-grazzja li nibqgħu dejjem fih u miegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-Ħadd mill-Kappella taċ-Ċentru Annunzjata għall-Evanġelizzazzjoni u l-Formazzjoni fil-Furjana. Unità Dixxipli ta' Ġesu u jkun miftuħ kuljum għall-adorazzjoni. Il-missjoni tiegħu hu t-tiġdid tal-lajċi u t-tiġdid tal-parroċċi. Min jixtieq isir jaf aktar dwar dan iċ-ċentru jista' jċempel fuq 21 230 233. Nawguralkom il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.